Il-liġi Maltija li bħalissa tirregola l-korruzzjoni fl-isport kienet imfassla lura fl-1976, iżda mhux talli minn dak iż-żmien l-hawn il-prattiċi ta' korruzzjoni u manipolazzjoni evolvew fid-dinja sportiva talli liġi Maltija hija meqjusa bħala waħda minimalista meta mqabbla ma' dik ta' pajjiżi Ewropej oħra. Għaldaqstant abbozz ta' liġi ġdida u moderna ilha tinħem għal dawn l-aħħar snin biex f'pajjiżna l-isport ikun kemm jista' jkun protett. Iltqajna ma' Segretarju Ġenerali tal-Malta Football Association li fissrilna differenzi ewlenin tal-abbozz kif propost. Qed inħarsu biqbil ma' l-stakeholders l-oħra kollha lej pieni ħafna aktar ħorox fejn jidħol manipolazzjoni ta' kull sport, din mhux liġi li tinvolvi l-futbol biss. Il-liġi wkoll qed nipproponi li jkollha dawk l-għodot li jippermettu prosekuzzjoni iktar effettiva ta' dawn ir-reati. U naħseb it-tielet ħaġa hija li tikkunsidra forom differenti ta' manipolazzjoni, hemmhekk forsi l-ikbar differenza minn liġijiet li kellna diġà. Huwa fisser kif dawn it-teknikalitajiet mistennija jagħmlu l-prosekuzzjoni ta' forom ġodda ta' manipolazzjoni aktar faċli u ta' deterrent għal min jipprova jittanta l-liġi. Nitkellmu dwar manipolazzjoni mhux qed nitkellmu biss dwar ir-riżultat aħħari ta' jekk nieħdu l-futbol ta' partita futbol, imma ta' kull eżitu matul dik il-partita wkoll. Jew pereżempju qed nintroduċu l-kunċett ta' loti ta' informazzjoni dik li nsejħu l-insider information li tippermetti mbagħad li l-avveniment sportiv jiġi manipulat. L-abbozz ta' liġi jirrifletti r-rapport ta' Task Force iffurmat għal dan il-għan u ħafittul peress li kien jeħtieġ il-kompromess tal-isma kollha. L-MFA f'dan il-kontest kollu kienet dik li xprunat biex ngħidu hekk u ngħid ukoll li sabet appoġġ totali mill-ambitu kemm politiku sija gvern sija oppożizzjoni sija wkoll l-stakeholders involuti, ġifieri il-Pulizija, kellna l-Gaming Authority magħna fuq il-mejda, kellna Sport Malta u għalhekk dak kien l-added value ta' dal-proċess. Ketskuti stqar li l-liġi l-ġdida ma tipprovdix għas-soluzzjonijiet kollha ta' korruzzjoni fl-isport, iżda toffri għodda ferm aħjar għall-amministrazzjoni ta' dinja sportiva aktar ġusta. Dak li nkunu stajna nagħmlu aħna f'dan ir-rigward tal-inqas nkun nħoss li għamilnieh b'ċertu reqqa u għalhekk ħadet ċertu żmien.